F'dinja fejn l-intelligenza artifiċjali qed iżżid il-preżenza tagħha fis-setturi li jinkludu l-kura tas-saħħa, in-negozju u xjenza fost l-oħrajn, f'dawn l-4 ijiem qed jiltaqgħu f'Malta akademiċi u professjonisti mill-Asja, l-Istati Uniti u l-Ewropa biex jiddiskutu mezzi li bihom l-intelligenza artifiċjali tista' tiffaċilita l-operat f'dawn l-oqsma. Dan il-Kungress internazzjonali qed issir mis-Society for Design and Process Science. Fil-konferenza li qed titlaqqa f'Malta qed tissaħħaħ il-kollaborazzjoni bejn l-Università ta' Malta u Università fi Florida. Din il-kollaborazzjoni se tiffoka fuq proġetti konġunti fejn tidħol l-intelligenza artifiċjali fis-saħħa pubblika fost affarijiet oħra. Daw il-professuri differenti qegħdin jippreżentaw riċerki minn oqsma differenti. Il-bieraħ kellna xi ħadd pereżempju mill-qasam tal-pulizija anka lil-in minn daw 3 setturi biss. U ovvjament aħna wkoll bħala Malta qed niggwadanjaw minn din il-kollaborazzjoni, speċjalment l-Università ta' Malta, għaliex dan jgħinna aħna ovvjament nagħmlu riċerki aħjar. Il-professur Neville Kallejja komplejt li l-kollaborazzjoni u t-tixrid tal-idejat f'teknoloġija bħall-intelligenza artifiċjali jgħinu biex akademiċi isiru iktar familjari magħha. Irrid ikollna konfidenza fiha din it-teknoloġija di bħal meta persuna tuża sikkina fil-kċina, sikkina jgħut li ħafna ma taf ukoll tweġġek. L-intelligenza artifiċjali tippreżenta sfidi simili. Mela tajjeb aħna naqsmu kemm jista' jkun l-esperjenzi tagħna kemm mill-aspett ta' teknoloġija, kemm mill-aspett ta' regolamentazzjoni. Is-Society for Design and Process Science kienet waqfet biex tmexxi l quddiem ix-xjenza permezz ta' inġinerija tradizzjonali flimkien ma' dixxiplini emerġenti.